Fil-mument li persuna jitwilet mill-ġdid, mhux biss jiġi introdott fil-familja spiritwali tagħha bħala iben jew bint, mhux biss jingħaqad bħala membru fil-ġisem ħaj ta' Kristu, u lanqas biss jitqiegħed bħala ġebla ħajja fil-binja li hija l-Knisja, però immedjatament jiġi ingaġġat fl-armata ta' Kristu bħala soldat tas-salib. U jsiblu nnifsu f'taqtija kontra tliet avversarji reali u b'saħħithom il-laħam, the flesh, id-dinja u x-xitan. Jiġifieri, appena persuna tikkonverti, tiġi ddikjarata gwerra kontrija. Jiġifieri il-gwerra, it-taqbida spiritwali waħda qalila u kontinwa u se tiqaf biss meta jiena u int nieħdu l-aħħar nifs u mhux qabel. Miskinu dak id-dixxiplu ta' Ġesu li mhuwiex konxu ta' dit-taqbida jew li jippreferi jinjora u ma jagħtix każ dir-realtà tal-gwerra spiritwali li għaddejja. U miskinu jekk mhux impenjatu fiha personalment. Għalkemm is-suġġett tat-taqbid spiritwali huwa suġġett popolari, mhux biss fil-knejjes protestanti, manka fil-Knisja Kattolika, jiġifieri jsiru laqgħat seminars fuq spiritual warfare b'mod regolari. U għalkemm numru mhux ħażin huma interessati fih. Impenjati b'xi mod jew ieħor fih individwalment jew flimkien mal-ġemgħa, madankollu ninnotaw illi anke f'din l-erja hawn naqra ta' konfużjoni. Hawn naqra ta' konfużjoni. Għaliex il-biċċa l-kbira tat-tagħlim fuq spiritual warfare, b'mod speċjali dak it-tagħlim propost mill-hekk imsejħa esperti fil-movimenti karizmatiċi, Word of Faith jew NAR, għalkemm popolari nistgħu ngħidu li mhuwiex bibliku, kif nittama li ħanorikom fi ftit ħin ieħor. Allura b'riżultat ta' dan innotaw il ħafna Kristjani jimpenjaw ruhom f'dat taqbid spiritwali u qed iħadnu prattiċi fil-waqt li mhumiex konxi li dak li qed jagħmlu mhuwiex warranted mill-Iskrittura imqazza, ma jsibuhx fil-Bibja. U li jiġri huwa li jassumu li dak li qed jagħmlu huwa Bibliku għax forsi raw il xi ħadd ieħor jipprattikah. Daħlu f'grupp, jaraw il-leader jgħalmu jew jaraw xi ħadd ieħor jipprattika, allura jassumu illi huwa skritturali dak li qed isir. U qatt ma fiċċew però, qatt ma wafqu qalu isma' dan li qed nagħmlu huwa skritturali jew le. U minħabba fekk li f'din is-sensiela wkoll li qed nitkellmu u qed nagħmlu evalwazzjoni biblika ta' ċertu movimenti u prattiċi, iddeċidejna li wkoll niddiljaw ma' dan is-suġġett tat-taqbid spiritwali. U ninsabu konxi li f'din l-erja hu bżonn kbir. Bżonn trement ta' tagħlim xi tajt il-Bibja u allura x'ħaj jiddireġina, f'din it-taqbida spiritwali. U bekk nevitaw li nvolvu ruħna f'attività jew prattika li la skritturali u allura żgur ħatkun inutli u ineffettiva. It-talba tagħna hija li nistalla forsi juhut minna nabbandunaw kwalinkwa prattika li għandha x'taqsam ma' taqbid spiritwali li mhix skritturali li hija extra biblical ngħidula u minflok ningaġġaw ruħna, ġifieri ninvolvu ruħna f'taqbida spiritwali vera, dik biblika. Jiġifieri ninvolvu ruħna u nobdu l-ordnijiet u d-direttivi kif ngħidu tal-ġeneral il-kbir tal-armata, Sidna Ġesu Kristu, mhux ta' xi ġeneral jew apostli umani bħal aħna. Impossibbli taqra l-Bibja mill-qoxra sa' qoxra u ma tindunax bir-realtà ta' gwerra spiritwali. Jiġifieri kull Kristjan jaqbel dwar dan. Ma nafx jinsistadni ma ntqajx ma' xi Kristjan sensibbli u ħaj, ħanajtek li jgħidlek le di ma teżistix. Il-kol naqblu. Għaddejja gwerra spiritwali. Però jkollna nammettu li l-qbil bejnietna jaf. Kif nibdew nitkellmu u niddiskutu pereżempju x'tip ta' gwerra hi, kif imisna nigwerraw,
x'armi jridu nużaw, xi strateġiji jridu nużaw, mill-ewwel jispikkaw differenzi enormi, okay, bejnietna. U hemm differenza bażika, okay, illi huja kruċjali li tifridna l-koll f'żewġ kampijiet. Okay, din hija l-iktar differenza li tifred il-daw kollha li jaqblu li għaddejja taqbida spiritwali. Fuq naħa għandek dawk illi jafu li f'dil gwerra kif għattilkom hemm ġeneral, hemm kmandant il-kbir Alla tagħna Sidna Ġesu Kristu, u allura bħala soldati huma fid-dover li l-ordnijiet, id-direttivi, il-pjanijiet tal-gwerra jirċivuhom minn għandu, bħal kull soldat f'sensi ieħor, minn għandu. Fuq din naħa jafu wkoll illi is-sors perfett fejn jistgħu jġibu din l-informazzjoni dwar it-taqbid spiritwali hija kemtu. Hija l-Bibja. Għaliex din tipprovdilhom kull ma jeħtieġu. Dak kollu l-informazzjoni għandhom bżonn kif jiġġieldu l-armi, eċetera, qed hemmhekk. U għaldaqstant it-teoloġija kollha u l-prattiċi kollha tat-taqbid spiritwali iġibuha minn hemmhekk u minn imkien ieħor. Okay, għaliex konvinti li jekk jużaw xi arma xi tattika trid tkun taqbel ma dak illi l-kmandant tagħhom qalilhom. Inkella jekk le mhumiex lesti li jużawha qas biss jikkunsidrawha. Fuq in-naħa l-oħra imbagħad għandek dawk li jiġbru l-informazzjoni u t-tagħlim dwar it-taqbid spiritwali minn sorsi oħra. Okay, minn sorsi oħra. Dawn jassumu jew jidrilhom jew jħossu li huma veri u li huma bibliċi. Forsi għax hekk qalilhom xi ħadd. Forsi hekk qalilhom il-pastor jew xi ħadd. Hekk qalilhom allura li qalilhom dak jassumi li huma bibliċi. Jew għax hekk raw f'xi ktieb favorit tagħhom ta' xi awtur u fuq it-taqbid spiritwali u hemmnuni t-taqbid spiritwali huwa wieħed mill-iktar suġġetti jekk tiggoogle jaħli ssib kodba. U għaw min qara xi ktieb u allura jgħidlek isma' dak li rċevejt jassumi li hu bibliku. Jew kella jista' jkun jassumu li huma bibliċi ċertu prattiċi għax rawhom regolarment ikunu prattikati. Kif għadna, imrobbijin f'dan l-ambjent minn nies oħra fil-ġemma li huma jattendu. Anka għaw min jasal għal ċertu konklużjonijiet u jħaddan ċertu prattiċi għax jgħidlek jien esperjenzajthom, jien ħassejthom dawn naf li huma effettivi u allura jasal konklużjoni li għax ħasshom allura huma bibliċi. Saħansitra mbagħad ikun hemm min jgħidlek għax hekk inħoss il-mulej qed jgħidli jew hekk qalli f'xi viżjoni jew tani xi ħolma allura ħanibda nagħmel dak li qalli f'xi ħolma. Però l-problema hi illi dawn in-nies ta' din naħa biex ngħidu hekk qatt ma wafqu staqsew mistoqsijiet kruċjali u importanti. Minejn qed inġib dan it-tagħlim dwar it-taqbid spiritwali? Minejn qed inġib daw il-prattiċi li jien qed inħaddan? Jew fil-Bibja, di mistoqsija importanti, insibu jien dat tagħlim preżentat u spjegat b'mod ċar, insibu qiegħed hemm jew le. Li beħsibni nagħmel huwa li ħanevalwa u għadna evalwazzjoni biblika 4 prattiċi tat-taqbid spiritwali, huma speċjali nsibuhom kif għadna fil-karizmatiċi, word of faith, etc. Bittama li konvinċikom li dawn assolutament mhumiex bibliċi huma aktar xkarnali u allura inutli u ineffettivi. Għażilt 4 hemm aktar. Però biex nippruvaw nispjegawhom sew aħjar nażlu ftit għaliex dawn huma komuni ħafna milli nżidu u ma nkunux tajna spjegazzjoni sewwa. L-ewwel waħda, f'ħafna mill-manwals tal-taqbid spiritwali hemm dak li nsejħulu praying a hedge of thorns. Tgħidu li x'inhi? Hedge huwa mala. Mala, hedge tax-xewk. All right? Tgħidu li qatt ma smajt xi ħadd jitlob hedge of thorns. Fil-fatt rari xi ħadd jitlob hekk, però din hija dottrina bażika li mbagħad fuqha jinbnew prattiċi oħrajn li żgur smajtuhom. Meta xi ħadd jitlob pereżempju illi l-mulej jagħti jipproteġi bid-demm tiegħu idawwar bid-demm tiegħu, hawnhekk ġejja din id-dottrina. Għaliex x'inhi d-dottrina? Ħanispjegaw fuq. Bit-talb inti tibni din it-tip ta' hedge, okay, mala.
jew ħajt spiritwali madwar persuni, postijiet, oġġetti u anke attivitajiet għal protezzjoni bl-iskop li ma tħallix lil Satana jew l-ispirti ħżiena jidħlu u jinfluwenzaw il-persuna l-post l-attività eċetera. Okay? Mela l-idea hija dina. Dil-ħeġġ jgħiduni hija waħda all purpose. Okay? Tista' tibnija bit-talb fejn trid. Anka fuq il-karozza tiegħek, okay? Tista' tibnija bit-talb u ma tħallix il-Satana jinfluwenza. Dawk li jitolbu l-ħeġġ kif għattilkom rari isemmu x-xewk, però jintużaw termini oħra dejjem b'dal-ħsieb. Okay? Li inti qed titlob ħajt madwar xi ħadd jew xi ħaġa biex Satana ma jidħolx u jinfluwenza. Din l-idea mbagħad hemm il-varjazzjonijiet, okay? Kif għattilkom. Però qed tkunu attenti u titalmu qed tindunaw kif ħanispjegalkom x'inhi lina. Tajjeb illi ifhimni kieku tajjeb li nistgħu nżommu lil Satana mhux hekk u l-ispirti billi nibnu bit-talb xi tip ta' magħlaq u ma jistax influenza, ma jistax jgħaddi l-idea toġobna kieku, però li rridu nistaqsu hija din. Huwa metodu bibliku. Huwa effettiv. Jgħidulni huwa bibliku u jtuna l-evidenza biblika. U l-iktar żewġ passaġġi li jsemmu huma dawn. Ħosea 2 vers 6 u Ġobb 1 vers 10. Nħarsu lejhom fuq. F'Ħosea 2 vers 6 naqraw hekk. Għalhekk dan Alla jitkellem, għalhekk ara, jien nagħlaqlek triqtek bix-xewk u nibni ħajt li ma ssibx modijieta. Qed tara jgħidulna hawnha. Alla qed jibni magħlaq tax-xewk ħajt madwar il-poplu tiegħu għal protezzjoni. Issa jekk naqraw fil-kuntest kif dejjem nippruvaw ngħidu aħna nindunaw illi mhux talli dan mhux ħajt ta' protezzjoni, imma huwa ħajt ta' punizzjoni. Għaliex kienet jiġri fi ftit kliem, jekk taqraw imma tindunaw waħedkom anke jekk taqraw il-passaġġ il-kapitlu, li l-poplu talla kien qiegħed jiġri wara l-idoli. Bħal prostituta jfittex idoli oħra. U Alla x'qallu? Qallu x'ħanamillek? Qallu ħanibnilek ħajt, ħandawrek bix-xewk biex ma tkunx tista' tiċċaqlaq u tmur fejn trid tmur u rreġġak lura għandi. Taraw il-ħsieb x'inhu? Okay? Ġifieri ħanamillek ma namillekx impossibbli li tista' tmur u tfittex dak li qed tfittex biex ma jkollokx għażla ħlief terġa' lura. Ġifieri. Dan huwa ħsieb m'għandu xejn x'jaqsam orajt ma' din l-idea li hemm xi ħajt ta' protezzjoni xi magħlaq tax-xewk li nistgħu bit-talb intellawh. Ebda ħiel li dan il-ħeġġ kien riżultat tat-talb pereżempju. Mhux hekk jew hemm imkien. Jew li jista' jkun mibni bit-talb, la Satana ma jissemma hawnhekk u lanqas kif dal-ħeġġ jista' jżommu barra mill-influwenza mill-poplu. Ġifieri Ħosea 2 li jintuża ħafna assolutament m'għandu xejn x'jaqsam mat-taqbid spiritwali u lanqas jgħallem xi metodu ta' taqbid spiritwali. Imma jgħidulna qed tinsa Ġobb 1 verus 8 sa 10 hawnhekk ċar li huwa ħajt ta' protezzjoni biex ma jitħallix Satana jattakka lil Ġobb u kull ma kellu smagħ. Il-mulej reġa' staqsa lil-Xitan. Il-qaddej tiegħi Ġobb ħsibt fih m'hawn xi ieħor bħalu fid-dinja. Raġel perfett u tajjeb. Jibża minn Alla u mbigħat mill-ħażen. Ix-Xitan wieġeb u qal: tajt għal xejn Ġobb jibża minn Alla? Forsi int ma bnejtx ħajt madwaru, madwar daru u madwar kull ma għandu kif idur, berikt kull ma għamlu jdejh u ġidu kotor mal-art kollha kemmi. Mhux hekk veru mela dal-passaġġ isemmi ħajt. Il-ħajt jipprovdi lil Ġobb ċertu protezzjoni, ovvju ħadd ma jista' jgħid le, ma l-mistoqsija jdu nistaqsu hija din. Dan il-passaġġ jissapportja din il-prattika ta' taqbid spiritwali fejn nitolbu ħeġġ jew ħajt madwar xi ħaġa jew xi attività għal protezzjoni biex inżommu lis Satana barra. Jekk naqraw kif suppost nagħmlu kapitlu wieħed kollu, nindunaw li din mhix manwal għat-taqbid spiritwali.
mhux intenzjonat hekk. Joqqas qed jallimna b'xi mod kif nitolbu dan il-ħajt. Il-passaġġ jgħidilna li l-ħajt tpoġġa minn Alla. Sewwa, però l-mistoqsija din tpoġġa minn Alla bit-tweġiba għat-talb spiritwali ta' Ġobb jew xi ħadd ieħor? Le, mhux hekk. Ma narawx xi ħadd talab u mbagħad Alla għamel il-ħajt. Jallimna biex aħna nitolbu wkoll xi ħajt ta' protezzjoni biex inżommu l-Satana barra? Le. Mela x'inhu l-messaġġ ta' dal-passaġġ fi ftit kliem? Żewġ affarijiet. Dal-passaġġ kollu, anka dan il-vers, jallimna l-protezzjoni sovrana t'Alla fuq Ġobb fuq kull ma kellu, dak jallimna li Alla sovrani tipproteġi l-Ġobb u jallimna wkoll illi Satana hu limitat mill-lid sovrana t'Alla f'dak li jagħmel. Dan li jallimna. Aħsbu naqra wkoll issa. Mela forsi mhux kull Kristjan tiġa għandu l-protezzjoni t'Alla. Forsi mhux kull Kristjan tiġa huwa protett u Satana huwa limitat f'dak li jista' jagħmel il-kull Kristjan kieku mhux hekk taħsbu li ma qeridniex f'ħakkatajn. Tiġa kieku Alla mhux tiġa qed jipproteġina mhux tiġa qed jillimita lil Satana u żgur li. Allura jekk nitalmu xi ħaġa minn Ġobb kapitlu 1 hija din li jekk aħna protetti minn Satana huwa għax Alla tiġa qed jipproteġina minnu. U jekk ma nkunux preservati minnu jew minn xi ħaġa huwa x'Alla jrida u jippermettiha. U mkien hemm naslu għal konklużjoni nistgħu bit-talb nitolbu l-protezzjoni. Ġifieri dil-prattika mhijiex ibbekjata la minn dawn l-iskritturi u inutli nsemmu oħrajn. Għax il-problema dejjem x'inhi flus meħudin barra mill-kuntest kelma waħda mifhuma u fuqha mibnija teoloġija sħiħa. Mhux biss dil-prattika qas tagħmel sens. Hawnhekk infallu, ħafna Kristjani ma jużawx moħħhom. U forsi t-tort mhux tagħhom għax inkollu jisemgħu il-moħħ warbu. Di ħaqqas tagħmel sens. Li kieku ta' bilħaq effettiv. Per eżempju, għaliex għandna bżonn nitolbu ntellaw dal-ħajt darba oħra. Għax dak kull darba li ntaqgħu. Jekk nitolbuh darba jekk hu effettiv, mhux biżżejjed, jekk intellaw dal-malaq tax-xewk, mhux biżżejjed jew forsi wara ftit żmien da jitdeterjora u jinxef. Jew nkella forsi jekk qed nitolbu dal-malaq tax-xewk, kull darba Satana jsib xi mod li jidħlilna minnu u allura la daħal irridu nerġgħu kull darba indawru bil-malaq tax-xewk. Allura qegħdin fiż-żifna jekk ħanajdu wara nitolbu dal-ħajt dal-malaq tax-xewk. Għax ma nflok ma nitolbux fuq persuna waħda nitolbuh dwar fuq kollox. Mhux jekk neħelsuha darba l dejjem. Flok noqgħod ngħid mulej nitolbu dal-ħajt fuq Marti, naqbad nitolbu fuq kollox u fuq kulħadd. Anzi, la qegħdin fiż-żifna għax minflok ma nitolbuhx fuq xi ħaġa biex inżommu l-Satana barra, nitolbuh madwaru u madwar l-ispirti biex inżommu lilhom ġewwa. La jaħdem. Toqgħod tirraġuna hekk. Ikun speċi ta' ħabs tax-xewk. La jaħdem biex inżommu barra ndawru miegħu u nżomm lilu ġewwa. Ġifieri ir-raġunament qas jagħmel sens. U allura din il-prattika mhux biss tal-limi skritturali imma qas tagħmel sens, mhijiex raġunevoli. Tajb ukoll ngħidu illi kieku dan metodu effettiv d'importanti ma taħsbux li Ġesu u l-apostli tiegħu kienu jsemmuh, kienu jużawh huma stess, jew anke kienu jipprovdulna xi tip ta' istruzzjoni kif misna nagħmluha u nħadmuha, però dan imkien ma nsibuhx. Mela għalfejn nużawh, għalfejn nagħlmuh il-ħadd ieħor jew xi varjazzjoni tiegħu. Ma mbagħad xultant jgħidulek ma x'hemm ħażin. Ġieli xi ħadd jgħid hekk, ma x'hemm ħażin billi nitolbu b'dan il-mod. L-ewwel nett jekk qed tirraġuna b'dan il-mod qed tagħmel żball għaliex bi preżunzjoni qed tmur lil minn dak li tgħalmek il-kelma t'Alla. Dan huwa dnub ta' preżunzjoni. Alla ma qallekx m'hemm xejn fil-Bibja u inti bi preżunzjoni qed tiddeċiedi li tagħmel xi ħaġa. Mhux biss allura bl-istess raġunar li m'hemm xejn ħażin. U bl-istess prinċipju għal protezzjoni, dendel il-labti madwar onqok, qiegħed issanti taħt l-imħadda, ħid id-domni fil-ħwejjeġ, raxxax l-irmanbirek fuqek, fuq il-karozza, mhux hekk x'hemm ħażin. Għal protezzjoni. Li hemm ħażin u li Alla mkien ma kmandak tagħmel
daw il-ħmerijiet imkien. U allura m'għandekx tagħmilhom. F'talbna fil-qima tagħna fit-taqbi spiritwali rridu nkunu mmexxijin biss minn dak li Alla għalinna biex nagħmlu u minn xejn iktar. Għalhekk l-aħwa it-talba li nitolbu xi tip ta' ħajt ta' protezzjoni madwar xi ħaġa jew xi ħadd biex minn għalik iżżomm il-Satana barra jew l-ispirti barra mhix skritturali. Ma tagħmilx sens u laqqas hija effettiva. Nassigurakom illi Satana u d-demonji tiegħu la jibżgħu minn dat tip ta' talb u lanqas se jkunu mfixkla. Neħħuha minn moħħkom. Żgur mhumiex. Mela, bla dubju ma nistgħux nitkellmu dwar it-taqbi spiritwali u ma nsemmux żewġ prattiċi popolari immens. L-irbit ta' Satana, binding Satan, u ċanfir ta' Satana, rebuking Satan. Min jaf kemm il-darba smajnihom I rebuke you, Satana, spiriti ta' kull tip, I bind you, spiriti ta' kull tip. Again, min kien fi ċriki karizmatiċi word of faith dija xi ħaġa regolari. The binding u the rebuking. U l-mistoqsijiet li rridu nibdew bihom huwa daw. Il-Bibja tirrakkomanda l-prattiċi li norbtu u nċanfru lis Satana. Tikmandana biex nużawhom bħala armi effettivi fit-taqbid spiritwali. Ġesu jew l-Apostli għalmuhom lid-dixxipli insibu wkoll struzzjonijiet dwar kif irridu norbtu lil Satana u kif irridu nċanfruh. U tweġiba għal kull mistoqsija le. Hija le. Ħanibdew bil-ħarsu lejn l-irbit ta' Satana u anke tal-spirti ta' kull xorta. Fuq x'qed nitkellmu. Meta xi ħadd jorbot lil Satana ikun qed jillimitalu, jew ifixkillu jew waqqaflu l-attività tiegħu. Ida jiflu ħanajtek u jxejjen iġib fix-xejn qawwa tiegħu f'dik l-erja li fih rabtu. Per eżempju, jekk xi ħadd jorbot lil Satana biex ma jinfluwenzax xi membru tal-familja, dak l-irbit qiegħed iwaffqu milli influenza persuna li mbagħad pereżempju ma tirċivix il-Vanġelu li dak qed jaqsam magħha. Alright, mela jinnorbtok Satana biex ma tinfluwenzax lil missieri ħalli nkun nista' naqsam miegħu l-Evanġelu u jirċivih. Din hija l-idea. Talba bħal din ġifieri isek lil Satana tneħħilu l-ħila li jindaħal. Għax qed torbtu. Dan l-irbit jista' jsir żewġ modi. Kemm billi wieħed juri xewqa u talba indirizzata lil Alla, mulej orbot lil dak l-ispirtu. Din rar issir. L-iktar komuni hija billi wieħed bi kmand dirett lil Satana innifsu. Satana jiena norbtok, jew spiritu ta' xi ħaġa jiena norbtok. B'dan il-mod. Sintendi, t-talba ma tkunx kompluta, jekk ovvjament magħha ma ndaħluhx f'isem Ġesu u bid-dem biex nagħmluha iktar spiritwali u biblika. Għandna support bibliku għal dan it-tip ta' talb. Hija jgħidulna u l-ewwel żewġ skritturi li ppreżentawna huwa Mattew 12:29 u Mattew 16:17 u magħha 18:18. Inġibu oħrajn imma kif għattilkom l-ħin u waqqas tagħmel sens li nħarsu lihom kollha li xebda waħda. Meta meħuda fil-kuntest ma tissapportja dan it-tip ta' talb. Mattew 12:29. Naqraw hekk, jew kif jista' wieħed jidħol fid-dar ta' bniedem b'saħħtu u jaħtaflu ġidu jekk qabel ma jkunx rabtu. U jekk imbagħad id-dar jaħtafilu żgur. L-argument imur xi ħaġa hekk, Satana huwa raġel b'saħħtu. Il-midinbin individwali jew xi raħal jew xi pajjiż huma ħwejġu. Mela, qabel nippruvaw nirbħu lil persuna jew xi belt jew raħal għal Kristu rridu l-ewwel norbtu lil Satana. Mhux hekk, la darba norbtuh, allura mbagħad nkunu liberi li nistgħu nattakkaw ħanajtek u nirbħu il-persuna jew ir-raħal jew il-pajjiż għal Kristu. Ma jkunx jista' jirreżistina Satana xirbatnieh. Hekk jew mhux hekk, allura nkunu free. Sintendi jekk jinqara dal-vers biss, forsi nistgħu b'xi mod naslu u nifhmu kif nies jispiċċaw għal il-konklużjoni li ddeskrivina tal-irbit ta' Satana, però jekk inqisu l-kuntest u hawn nistgħu nibdew naqraw minn vers 22 nindunaw li m'għandux xejn x'jaqsam mal-irbit ta' Satana kif inhu mgħallem
fl-erja tat-taqbis spiritwali. X'għandna hawnhekk? Hawnhekk għandna rakkont ta' ġrajja storika fejn Ġesu fejja indemonjat. Tiftakru nfakkarkom, x'ġara? Il-folla bdiet tiddubita jekk ta' bilħaq allura wara dan il-miraklu kienx dak li klejmi għaliju. Il-Messija, fil-fatt kellha raġun. Ma bdiet tajt imma da veru l-Messija bin David vers 23. Sewwa, ħasbu u l-Farizej mhux bithomx din, fil-fatt bdew jikkonvinċu l-poplu u jipprovdulhom alternattiva oħra u qalulhom hekk. Dan ma jixkitx il-barra d-demonji ħlief Belzebub il-ħakkim tad-demonji, dik is-soluzzjoni tal-Farizej biex ma jammettux li Ġesu kien dak li klejm għaliju. Biex Ġesu juri kemm din il-klejm l-akkuża kienet bla sens u falsa u assurda f'vers 26 urihom li dak li kienet jagħmel kien kontra Satana, x'sens kellu li Satana jaħdem kontra tiegħu innifsu. Mhux Satana li kien qed jagħti l-qawwa lil Ġesu għalhom, imma proprju Ġesu li kien qed jeleb lil Satana. Bl-Ingliż il-frażi hija It was not Satan empowering Jesus, but Jesus overpowering Satan. Dak li tipprovi għallimhom Ġesu. Veru li Satana huwa raġel b'saħħtu, imma din hija sempliċement tixbieħa biex turi li Ġesu huwa aktar b'saħħtu minn Satana. U xejn iktar. La xi kmant fuq il-irbit ta' Satana u xi eżempju li aħna għandna nimxu fuqu. Kien qed jirribatti klejm li qawwietu ġejja minn Satana. U biex jagħmel dan uża din l-analoġija sempliċi. Il-kwestjoni kollha kienet din, ġifier mnejn kienet ġejja l-qawwa ta' Ġesu. U Ġesu b'dan l-eżempju jurihom l-qawwa żgur ma kienet ġejja minn Satana, ma kienet ġejja minnu bħala liben talla bħala divin. Mela, Mattew 12:29 mhuwiex xi kmand universali biex norbtu lil Satana, u waqqas biex niddiljaw miegħu b'dan il-mod u nitqabdu t-taqbida spiritwali billi norbtu lilu jew xi spiritu ieħor, imma illustrazzjoni tal-qawwa ta' Ġesu. Jikkwotawlna wkoll Mattew 16 vers 17 fejn naqraw hekk Ġesu qed jgħid il-Pietru. Qatt nagħtik l-infitaħ ta' saltnet ismewiet u kwalunkwe ħaġa li torbot fuq l-art se tkun marbuta fis-smewiet u kwalunkwe ħaġa li tħol fuq l-art se tkun maħlula fis-smewiet. F'Mattew 18 hemm l-istess ħaġa, Ġesu jgħid tassew ngħidilkom, kwalunkwe ħwejjeġ li torbtu fuq l-art se jkunu marbutin fis-sema u kwalunkwe ħwejjeġ li tħollu fuq l-art se jkunu maħlulin fis-sema. Tara jgħidulna għandna mandat. Jekk norbtu lil Satana fuq l-art, jintrabat ukoll quddiem Alla. Allura dan huwa l-mod li aħna nigwerraw. Norbtuh u Alla jisma' dak it-talba u kif norbtuh fuq l-art jintrabat ukoll fis-sema. Però dal-vrus nistgħu ngħidulu assolutament m'għandu xejn x'jaqsam mal-irbit ta' Satana għax l-ewwel vers jitratta l-bini tal-Knisja u t-tieni vers jitkellem dwar id-dixxiplina fil-Knisja. Fl-ebda wieħed minn dal-passaġġi Ġesu ma kien qiegħed jagħti istruzzjonijiet dwar it-taqbida spiritwali u wkoll dwar kif għandna niġġieldu ġifieri billi norbtu lil Satana. Hawnhekk taqbid spirituali qas biss jissemmi u qas hemm referenza għalih. Il-kelmiet ċavetta biex nagħtu anke s-sens tajjeb għal dal-passaġġ huma kliem torbtu u tħollu. Mhux hekk għax fuq dawna nisbaljaw. Din kienet frażi li l-għalliema fi żmien Ġesu kienu jużaw għax kienu jgħidu dak li kien projbit, ġifier dak li kien marbut u dak li kien permess isir dak li kien maħlul. Dan hekk kienu jirraġunaw, dal-kliem kienu jużaw, id-dottrini, it-talim li kien permess u dak li kien projbit. U Pietru d-dixxipli kienu familjari ma' det-terminoloġija. Dan hu s-sens li frażi kienet użata minn Ġesu fl-ewwel passaġġ. U fit-tieni passaġġ torbod u tħoll użata bl-istess mod, imma l-applikazzjoni prattika tagħha hija wkoll mad-dixxiplina tal-Knisja. Ġifier dak li għandu jsir fil-Knisja fl-ewwel waħda huwa li dak it-talim li inti tirċievi fil-Knisja għandu jkun l-istess talim permess fis-sema u dak li inti ma tirċievix huwa l-istess talim li huwa projbit fis-sema. U t-tieni waħda tixxiplina fil-Knisja bl-istess mod. Però by interpretazzjoni kif dejjem jiġri għax litteralment nieħdu żewġ kelmiet kif ħadna hedge, kif ħadna thorns, kif ħadna wall, ħajt, hawnhekk qed nieħdu torbot, hawnhekk qed tieħdu nħoll u nibnu teoloġija sħiħa għaddiju l-kuntest.
Apparti li mhix biblika, ok, apparti. Il-problemi ta' din l-irbit ta' Satana, ħansemmilkom ftit, għax importanti li nirriflettu fuqhom. Affarijiet ovvi, kif ħataraw. L-ewwel nett. Jekk skont it-teoloġija, ok, ġejja minn dal-frus, Mattew Alla minn Mattew qed jgħidilna u jtina l-awtorità li norbtu l-Satana, allura jtina wkoll l-awtorità biex inħolluh. Mhux hekk? U meta nistaqsu, xi tfisser tħolli l-Satana? Tista' tgħidilna kif inħollu jew aħna rridu norbtuh u mbagħad inħolluh ukoll għax l-entitajt waħda taħdem, it-tieni l-oħra taħdem ukoll. Però dawn ma jgħidulniex kif, ma tagħmilx sens assolutament. It-tieni problema fil-Bibja ma nsibu ebda istruzzjoni do's and don'ts kif torbot lil Satana. Insibu istruzzjonijiet do's and don'ts meta assumu għamlu hekk, tagħmlu xek, meta taħfru, meta tiġġudikaw, meta titolbu, meta tagħtu l-offerta, meta tqimu, dejjem għandek għamel hekk tagħmel xek. Meta torbtu lil Satana? Xejn. Assolutament xejn. Tielet problema. Kieku prattika bħal din tant hija importanti u utli, mod speċjali kif jalmuna l-avvanz tal-Evanġelu, tinsewx, għalhekk norbtuh, biex ma jkunx jista' jindaħal, kif jiklejmjaw l-esperti ma taħsbux li konna narawha prattikata, pereżempju, minn Pawlu qabel ma telaq fuq xi vjaġġ missjonarju. Mhux hekk, kieku daqshekk importanti norbot in-nies ta' Ateni, jew l-ispirti ta' Ateni biex meta mmur insib it-triq mħejjina. U narawha din? Ma naħsibx. Ma Knisja ma kienx tuża meta faċċat il-persekuzzjoni? Għax il-persekuzzjoni min qed għanqala mhux Satana, allura kif l-ewwel Knisja bdiet titfaċċ issibruha ippersegwitata ma jmissix rabtitu biex ma jkomplix influenza naqrawha di assolutament xejn. Ħaġa tal-iskantament imkien flatti ma naqraw li din l-arma daqshekk importanti tintuża. U ħanfakkarkom x'kiteb Pawlu lit-Tessalonkin, l-ewwel Tessalonkin 2:18 ismawha. Għalhekk ridna niġu għandkom għall-inqas jiena Pawlu aktar minn darba, imma Satana fixkilna. Għax ma rabtux. Għax ma rabtux. Problema oħra. L-Iskrittura tiddeskrivi lil Satana bħala ljun jissajja u jiġġerra mhux marbut bl-irbit kollu li qed isir. F'liema sens allura Satana għadu jħuf jekk qed jintrabat minn dak u mill-ieħor. F'liema sens, marbut jew kif tiddeskrivih l-Iskrittura jħuf u jiġġerra. Pietru jwissil l-Kristjani biex ikunu sobri fuq l-allert, l-avversarju tagħkom ix-xitan jissajja bħal il-juni gargar ifittex lil xi ħadd biex jiddevora. Allura nerġa' ngħidu, f'liema sens, di twissija taħdem. Jekk aħna nistgħu norbtuh, għalfejn Pietru qed iwissina biex noqogħdu attenti fuq l-allert kull ma jrid jgħidilna kif jiġi orbtuh u taqafek. Problema oħra li l-unika darba li fil-Bibja naqraw li Satana huwa marbut, għax naqraw li Satana huwa marbut, huwa fir-Rivelazzjoni 20. Tafuha. U rajt anġlu niżel mis-sema, għandu l-muftieħ tal-abiss u katina kbira f'idu u qabad id-dragun, is-serpent l-antik li hu x-xitan u s-Satana u rabtu għal 1000 sena. Min jorbot lil Satana? Il-Kristjani? Min? L-anġlu. F'tal-każ. L-anġlu rabat lil Alla. Finalment, nerġa' ngħidilkom anke din hija prattika redikola l-aħwa u ma tagħmilx sens. Pereżempju, nerġa' ngħid, jekk norbtu lil Satana, kemm idum marbut? Milux rajt video ta' pastor għalli mal-mara tiegħu biex jagħtu xi counseling kif daħlu ħassew li kien hemm Satana les biex ifixkilhom. U dal-pastor qallu I command you sit down. Literalment sit down lil Satana qallu u qal insomma għamlu kellhom jagħmlu hotel u jinġu moħħi, nafx jien ngħid, u Satana baqa' bil-qiegħda. Qallu jqum, jew għadu s'issa pereżempju, jew da kif telqu seta' jqum, ma seta' jqum kif telqu għax ma telaqx qabel. Le, ma jaddulkomx minn moħħkom dal-affarijiet. Sit down, norbtu, kemm ħajdu marbut? Jew xi ħadd iħollu l-Satana mbagħad. U forsi qed jinħall bħal ħudini. Inti torbtu u jinħallek.
Oħra, problema dir-rabta jgħidulna mhix universali, għax jekk jien nista' norbot il-Satana biex ma jfixkilx il-Marti, minix qed inżommu milli jfixkel ħadd ieħor, mhix universali, jiġifieri mhux hekk jew lex wis probabbli jien qed ngħid li norbtu mbagħad qed imur ifixkel il-ħadd ieħor, jiġifieri anke dil ħaġa fl-aħħar mill-aħħar jekk inħarsu madwarna naraw il-Satana pjuttost attiv, pjuttost produttiv, again, kif qed jinħallinna dal-irbit kollu li jsir ġimgħa wara ġimgħa f'daw il-laqgħat. Oħra problema din, jekk qed norbtu lis-Satana, mhux aħjar norbtu wkoll l-ispiriti l-oħra kollha? Darba l dejjem, u ma jkunux jistgħu jagħmlu xejn, all right, u mhux biss fuq ħaġa waħda, norbtuhom milli jmissu kull ħaġa, kull persuna, laħ nagħmlu talba u jekk it-talba hija effettiva, valla pena nagħmluha talba biex norbtuh ma jista' jmiss xejn, ma jista' jmiss il-ħadd, ma jista' jmiss qatt. U neħelsu l-problema darba l dejjem. Nitqu vera huma hawn possibbli hawn nies li ma jaħsbux dal-affarijiet u jinvolvu ruħhom f'dan it-tip ta' taqbi spiritwali. Fil-fatt din hija talba bla saħħa inutli u tista' tinħanaq torbot u tajjad għax hija ineffettiva għal xejn. U nimmaġina l-Satana toqtlu ma bid-daħq għax jitħaq bik. Jgħid kemm minn baħnana għax b'dak it-talb li meta tagħmilli xejn. Għax law skritturali u biss jagħmel sens. Għalhekk l-aħwa ngħaddu għal rebuking Satan, marbuta ma' din, però mhix l-istess ħaġa, inċanfru lil Satana. X'inhi dil-prattika? Ħafna esperti jinkoraġġixxu illi nagħmlu talb, fejn lil Satana f'isem Ġesu nindirizzaw direttament, verbalment importanti b'vuċi wkoll li tinstema'. Għaliex tafu li Satana ma jistax jaqranna moħħna, allura ma jistax ċanfru b'moħħok, trid ukoll iċċanfru li jisemak. Ġifieri anke b'vuċi oħra. Iċċanfru jgħidulna missa kix-xitan inti tirredikolaha u min tinkieħ, twaqqgħu għaċ-ċajt u forsi anke tajru. All right, smajnihom dawna f'isem Ġesu dal-ħafna ċanfir ta' Satana u anke tad-demonju tal-ispirti. Fil-Bibja nsibu ċanfir ta' Satana. Zakkarija 3:2 naqraw. Jalla l-mulej iċanfrek xitan, iċanfrek il-mulej li ħatar lil Ġerusalem. Minu dak li ċanfar li Satana ħatlif il-mulej. Lanqas Mikiel, l-arkanġlu, anġlu potenti, mas-sogra għazzar daj ċanfar li Satana hu, naqrawa f'Ġuda 9, għallu Mikiel, iċanfrek is-sid. Iċanfrek is-sid. Però skont l-esperti aħna inċanfruh lil Satana xi claim dak li l-anġlu għaddi saqqas żarda jagħmel, aħna ovvjament għax forsi għall-azzar u aħna ħlejja sopranaturali aħna nagħmlu għali nċanfru. Dil-prattika kollha hija mibnija, fuq idea jew kif ngħidu premessa li jekk Ġesu meta mexa fost nagħmel xi ħaġa, allura aħna wkoll nagħmluha. Dina hija komuni u nisma'ha ħafna. Jiġifieri Ġesu ċanfar lid-demonji u l-ispirti ħżiena, iva. Ġesu ċanfar anke l-maltemp, ir-rieħ u l-mewġ wafqu, mela allura jgħidulna hekk aħna l-istess spiritu ta' Ġesu bħalu nagħmlu dak li għamelu. Ġesu ċanfar lid-demonji u aħna inċanfru lid-demonji. Ma wieħed jistaqsi mela dan nies li jgħidulna hekk. Kif ħadd għadu, pereżempju, ma biddel l-ilma f'inbit? Ġesu biddel l-ilma f'inbit. Dak li għamelu għamel aħna. Kif ħadd għadu ma mexa fuq l-ilma, fuq il-baħar? Ġesu mexa fuq il-baħar, dak li għamelu nagħmlu aħna. Jew għaliex ħadd minnhom ma jimmultiplika l-ħobs. Jew jmur f'pajjiż fejn imutu bil-ġuħ, jimmultiplika l-ħobs u l-ħut. Ġesu għamel hekk. Aħna nagħmlu hekk. Jew forsi għaliex dan nies li jgħidu dak li għamel Ġesu nagħmlu aħna ma jsirux jafu b'xi tsunami isifru mill-ewwel imorru hemm u jiċċanfru r-rieħ, jiċċanfru l-maltemp. Dak li għamel Ġesu nagħmlu aħna. Għaliex din tkun l-konklużjoni loġika mhux hekk ta' dak li qed ngħidu, mhux f'ħaġa waħda taħdem u fl-affarijiet l-oħra ma toċċ għalik. Però forsi qed jinsew dan nies illi dak li kienet jopera f'daw l-affarijiet kien Alla divin. Kien Alla divin. U dak li jagħmel Alla divin, dak li jagħmel Ġesu
ċertament mhux ħanamlu jiena u laqqas ħatamlu inti u mhuwiex żgur ma rridx iservi ta' pattern jew eżempju għalina, mod speċjali ċ-ċanfir tal-Ispirtu. Bl-ebda mod kienet propju turija u prova li dak li qed iċanfar kien divin, kien Alla, kien aktar b'saħħtu fuq ix-xitan u l-ispirti żina. Problemi anke b'dan il-metodu, again, m'għandniex eżempju wieħed. M'għandniex eżempju wieħed fil-Knisja Bikrija ta' din l-attività. Anzi, għandna eżempju negattiv ħafna jekk tiftakru x'inhuwa. M'għandniex eżempju li aħna nċanfru l-ispirti, m'għandna eżempju biex ma nċanfrux, għax għandna eżempju negattiv id-disfatt ta' Awliġ Xeva. Tiftakru ħa naqraħilkom. Fatti 17. Alla għamel setat mirakolużi permezz ta' Pawlu, nafu għadina bil-maktur, eccetera. Umbat naqraw hekk. Imma xi ħud mill-eżorċisti itineranti Lut ittantaw jinvokaw isem Ġesu fuq dawk li kellhom il-spirti ħżiena billi jgħidu nordnalkom solennement b'Ġesu li jpritka Pawlu. U kien hemm 7 Awliet ta' wieħed Xeva, saċerdot ewlieni Ludi, li kienu qed jagħmlu dan. U l-ispirtu ħażin wieġeb billi qalilhom li l-Ġesu nirrikonoxxih. U Pawlu naf dwaru immintom min intom. U r-raġel li fih kien l-ispirtu l-ħażin qabeż fuqhom id-dominom il-koll u elibhom. Hekk li żgiċċaw il-barra minn dik id-dar arwenin u feruti. Dik twissija mhux talli inċanfru l-ispirti kif taqra di tajt, mela mhux hekk nibqgħu, ma nażżardax problema oħra. Dan it-tip ta' talb għal iċċanfar il-Satana l-ispirti idawwarlek il-fokus tiegħek f'direzzjoni ħażina. Il-fokus tat-talb tagħna għaqla l-missier irid ikun, Sidna Ġesu irid ikun, mela x-xitan u l-ispirti ħżiena lilu u lejh irridu nħarsu mela lejn ix-xitan dawn huma l-affarijiet importanti, l-affarijiet talla, mela l-affarijiet tax-xitan. Allura dal-approach din l-enfasi fuq ix-xitan u l-attivitajiet tiegħu minflok fuq Alla u l-attivitajiet tiegħu hija problematika. Ukoll dan il-mod x'qed nagħmlu? Qed inkabru wkoll wis iktar milli huma, number 1, il-qawwa u l-importanza ta' Satana. Qed ittieħ krettu iktar milli jixraqlu. Dan kollu semmiħu, kollu trid torbot lilu. Sintendi x-xitan attiv mela le u b'saħħtu mela le, però huwa għadu mirbuħ. Qed tieħx importanza iktar milli suppost natuħ. U koll qed tkabbar u tesaġera l-awtorità li inti għandek bħala Kristjan. Mela le aħna għandna awtorità. Aħna għandna awtorità, aħna Alla tagħna ċertu awtorità, però ma jagħtinix l-istess qawwa awtorità li kellu Sidna Ġesu Kristu bħala bin Alla. Dik kienet tiegħu biss. Żball ieħor li joħroġ minn dottrina huwa di ftit jaħsbu fuqha, però di dottrina li ċċanfar lil Satana u l-Ispirtu hija ppreżentata bħala soluzzjoni, okay, effettiva għal kontra kull tentazzjoni. Okay? Mela, meta x-xitan jittantak b'xi dnub, x'tagħmel inti? ċanfar l-ispirtu partikolari. Inċanfrek spiritu ta' sess, spiritu ta' pornografija, inċanfrek spiritu tal-lejra, inċanfrek spiritu tal-rabja. Dan huwa l-metodu li jiġi ppreżentat kif jiena u inti niddiljaw u naffaċċjaw mat-tentazzjoni. U dan it-talb taħseb ħajna nimmaturaw? Ħajna nimmaturaw bħala Kristjani, taħsbu li dan huwa l-mod skritturali kif imissna nittekiljaw it-tentazzjonijiet illi rridu ħabtu wiċċhom magħhom regolarment. X'taħsbu l-Bibbja però meta naqrawha ma tippreżentanna ebda quick fix għal kontra tentazzjonijiet. Kieku f'tajjeb, kieku tiġi tentazzjoni, pup ċanfru u talaqlem. Kieku tajjeb, kieku nitqazzu, dak huwa l-mod tat-taqdis, is-santifikazzjoni hekk noħorġu rebbiħin ma naħsibx. Dak li jweduna min imexxi l-qudiem dat-tip ta' talb mhuwiex skritturali. Nimmaturaw bażliet morali tajbin. Nimmaturaw bil-ħidma tal-Ispirtu Santu fina, noħorġu rebbiħin bil-ħidma tal-Ispirtu Santu fina, noħorġu rebbiħin kontra tentazzjoni bil-mortifikazzjoni tal-laħam, bit-talb, eccetera. Mela,
kif tiġi tentazzjoni nċanfrek u inti tlaqlem. Mela, naraw l-eżempju ta' Pawlu fit-2 Korintin, di ma jsemmuhiex pereżempju, tiftakru kif iddeskriva x-xewka f'ġismu bħala messaġġier ta' Satana. Okay? Sitwazzjoni hekk li jkollok xewka skont l-esperti ta' taqbis spirituali mhix skont irrida t'Alla. U għalhekk dan messaġġier ta' Satana jeħtieġ li jkun imċanfar. Mhux hekk mkeċċi, ma nafx dan mhix skont irrida t'Alla. Dan kien ir-rispons ta' Pawlu. Dan kien ir-rispons ta' Pawlu kif ġabru quddiem dal-messaġġier ta' Satana. Ċanfru, le jgħidilna, rigwardant 3 darbiet ittalab lis-sit sabiex twarrab minni. Kif ma ċanfrux? Kif ma ċanfarx dal-ispirtu ta' xkien, ta' xewka, jew ta' ħajneħu ta' xkien. Kif ma ċanfrux? Madankollu talab il-mulej. U Alla qastaħ dak li talab. Mhux hekk jew le. Ma kellux fidju biżejjed. Dal-Apostlu Pawlu wara kollox kien, il-mulej iktar kien interessat li jkabbarlu l-karattru tiegħu. U l-mod kien billi ħallieħu jgħalmu kif jiddilja ma' dik ix-xewka. Mela quick fix, ċanfar ħajtlaqlem. Again, meta aħna naffaċċjaw it-tentazzjoni, għandna xi kman ċirdu nagħmlu. Il-Bibbja tgħidilna meta tiffaċċja tentazzjoni ċanfar il dak l-ispirtu ħażin tal-pornografija jew tas-serq, hekk tgħidilna le. Irreżistu x-xitan jekk m'għandna ġagbu. Iqfu fermi jirrepeti Pawlu f'Efesin 6, irreżistuh. Iqfulu, mhux ċanfru ħajaħrab minnek. Din interessanti, problema oħra. Kontu tafu li dil-prattika li ċanfar lil Satana mhux talli mhix arma affettiva fit-tabi spirituali, imma din hija msemmija speċifikament bħala waħda mis-sinjali ta' għalliem fals. Tafu għadik ismawa, 2 Petru 2:10-11. Dawn qed jitkellem dwar l-għalliema folots. Prużuntużi kburin, ġifieri arroganti. Ma jibżawx jgħajru lid-dinjitajiet, ġifieri, iċanfru l-ħlejja tas-sema lill-anġli jekk qed jgħid dawn, ma jibżawx jgħajru lid-dinjitajiet, ġifieri ma jibżawx iċanfru lill-majestajiet anġeliċi, fil-dal-kuntest id-demonji. Mentri l-anġli avoljew mikbar fil-forza u s-seta ma jġibux ġudizzju inġurjus kontrihom quddiem is-sit. X'qed jgħidilna? Aw l-Apostlu, fimt? Aw, x'qed jgħidilna? Daw l-għalliema folos, preżuntużi, daw jippretendu li huma aqwa mill-anġli. L-anġli qass jażżardaw iċanfru, imma daw l-għalliema folos Alla jbierek cowboys, u jagħmluha. Allura forsi tajt kull Kristjan li ċanfar huwa għalliem fals, xi ħudi huwa l-għalliema, però mhux kulħadd. Hawn min kif għadtilkom qed jagħmel xi ħaġa xra mingħajr ma waqaf jistaqsija, ġifieri huwa sinċir imma huwa żbaljat. Ġifieri dan huwa każ tipiku ta' ignoranza, nuqqas ta' informazzjoni li allura jwassalna dawn l-iżbalji. Fl-aħħar net, Ġuda wkoll jagħtina twissija oħra qawwija, versi 28 isma'wa. Madankollu bl-istess mod daw il-ħalliema wkoll qed jgħid għall-liema folos, dawn il-ħalliema wkoll jikkontaminaw ġisimhom stess. Jirroftaw l-awtorità u jivvilifikaw majestajiet anġeliċi, jivvilifikaw ġifieri ċanfru u jgħajru lill-anġli jew l-ispirti żina. Dawn in-nies jivvilifikaw u ċanfru l-ħwejjeġ li ma jifhmuhomx. Għalhekk jagħmlu dawn l-iżbalji. Ħalli daw iż-żewġ twissijiet jikkonvinċuna jkunu ta' ammoniment biex ma ninvolvux ruħna f'din it-tip ta' attività mekk imsejħa arma spiritwali, arma fit-taqbida spiritwali. Għaliex l-aj biblika u ċert li Satana u d-demonji m'intix ħataffettwhom b'dan it-tip ta' ċanfir spiritwali. Mela qabel ngħaddu biex nevalwaw ir-raba' u l-aħħar metodu, nixtieq nagħmel bracket hawn għaliex nixtieqkom tifhmu fil-qosor l-istampa li l-Bibbja tagħtina tat-taqbid spiritwali. Għaliex min qed jippreżenta dawn il-metodi, jagħtina stampa oħra, semmejniha l-ġimgħa li għaddiet, però hija stampa żbaljata. U aħna tajjeb li jkollna l-istampa ċara x'qed nifhmu b'taqbid spiritwali. Għaliex? Għaliex jekk tiftakru l-ġimgħa l-oħra għadna li l-idea tat-taqbida spiritwali hija gwerra li jgħidulna dawn l-esperti, gwerra territorju. Tiftakru għadna din hija l-idea
Okay? Li rridu nirbqu t-territorju lura, s-seboljiet tas-soċjetà, dik hija l-idea, gwerra territorju, mentri l-Bibja tina stamp oħra. Isma'u naqra. Mhux ħan tawlu din, ma tajjeb jekk tifhmu dina tbidlu radikalment il-veduta tagħkom tat-taqbi spiritwali. Għaliex l-istampa hija differenti. Il-Bibja tallimna mod ċar illi number one. Il-battalja mhix waħda territorju imma waħda l-verità. Ftakru dik. Truth, not territory. Dik hija l-battalja, number one. U t-tieni, l-armi li aħna misna nigwerraw bihom, niġġieldu bihom, okay, jridu jkunu spiritwali u setanin, u mhux armi karnali. Alright, li wara kollox huma inutli u effettivi. Dan joħroġ ċar minn passaġġ importanti fuq taqbi spiritwali u tant huwa minsi, u tant huwa mwarrab. It-tieni Korintin 10, mod speċjali 3 u 5. Ismaw, dan huwa passaġġ ma nafx kif min jitkellem fuq taqbi spiritwali ma jibdix bih, ma ħafna drabi nibdew b'Efesin 6, l-armatura, eċċetera. Issemgħu xi jgħid. Għax għalkemm nimxu fil-laħam, ġifier ngħixu f'dal-ġisem uman, ngħixu fil-ġisem. Għalkemm nimxu fil-laħam, ma nigwerrawx skont il-laħam, ġifieri ma nigwerrawx kif tagħmel id-dinja, okay? Bil-metodi tagħha. Għax l-armi tal-igwerrar tagħna mhumiex karnali, iżda setanin, dunata hawnhekk il-kelma li minna noħorġu dynamite, okay? Bil-Grik, dunata, setanin noħorġu l-kelma dynamite, splużjoni, l-armi tagħna huma dynamite, okay? Mela, iżda setanin balla għad-demolizzjoni, ġifieri għat-tifrik ta' fortizzi, okay? Ta' fortizzi, u mbagħad ħajdilna x'inhuma dawn il-fortizzi, niddemolixxu nkissru ir-raġunamenti u kull pretenzjoni li tintrefal fuq kontra t-tarif tal-Alla u nikkaptivaw kull ħsieb għall-ubbidjenza tal-Kristu. U aħna lesti ħalli nikkastigaw kull diżubbidjenza meta tkun kompluta l-ubbidjenza tagħkom. Taraw l-istampa x'inhi? X'qed ipenġinna u x'inhija t-taqbida spiritwali? Mela, li l-edewwa tal-bniedem huma laħmu stess, ix-xitan u d-dinja naqblu fuqha. Però l-assalt prinċipali tagħhom x'inhu? L-assalt prinċipali tagħhom huwa l-bini ta' fortizzi, jiġifieri ta' swar mentali. Okay, x'jiġifieri? Ix-xogħol tal-għadu huwa li ma jħallix il-verità l-Evanġelu jasal għand in-nies. U kif iżommu da billi jibni daw il-fortizzi madwar ħanajtek l-imħuħ tan-nies. U daw il-fortizzi magħmuli minn raġunamenti, ġifieri argumenti, spekulazzjonijiet, minn gburija, juża daw biex il-bniedem jingħalaqlu moħħu u ma tidħolx il-verità. Din hija l-istampa jrid ikollna tat-taqbi spiritwali. Irridu nippuntaw il-kanuni, hemm trid issir il-battalja u jekk ħanużaw kanun u arma tafu x'inhi? L-Evanġelu, il-verità, l-aħbar it-tajba. Dik hija l-arma, dak huwa l-kanun li aħna nużaw fit-taqbida spiritwali, fil-gwerra spiritwali biex invinċu, għax b'dak aħna waqqgħu kif qed jgħidilna l-Apostlu daw il-fortizzi, daw l-iswar li qed iżommu lin-nies fejn qegħdin milli jirċievu mill-verità. Nixtieqkom tifhmuha din l-istampa għax din hija essenzjali. Jiġifieri l-arma li ngħatajna aħna dawk setanin, dawk dynamite, ġifieri, effettivi biex noħorġu rebbieħin x'inhuma il-predikazzjoni tal-kelma. Ix-xandir tal-Evanġelu. Dik hija l-ġlieda għalhekk ħafna nonqsu aħna meta maħniex qed inxandru, bniedem mhux qed jevanġelizza, knisja li mhux qed tevanġelizza mhijiex impenjata f'taqbid spiritwali veru għax hemm il-gwerra, hemm. Dik hija l-arma, ix-xandir u l-predikazzjoni tal-Evanġelu. U hekk kif aħna b'fedeltà inxandru l-Evanġelu u biqlubija naraw dal-fortizzi jiġġarfu u n-nies jinħelsu. U l-vittorja ta' Kristu isseħħ. B'dil veduta kieku jaħasra nżommu dil-veduta kemm nifhmu aħjar f'rus oħra. Kemm nifhmu aħjar fil-kuntest, pereżempju Rumani 1:16, jekk iżommu da f'moħħkom din l-idea ta' dil-gwerra spiritwali.
Isemaw issa, pereżempju, Rumani 1:16. Għax jien ma nistħix mill-Evanġelu, għax hu seta talla dunamis, l-istess kelma, għax hu id-dynamite talla l-Evanġelu għas-salvazzjoni għal kull min jemmen kemm Allut l-ewwel kif ukoll għall-Griegi. F'di l-idea araħ Pawlu. Ma nistħix għax hu l-qawwa jekk għandek il-bomba sejra għas-salvazzjoni. Jew l-ewwel Korintin 18 aktar quddiem. Għax il-kelma tas-salib iblu għal dawk li qed jintilfu. Imma lina li qed salvaw is-seta talla, dunamis, again. Imma aħna nippritkaw il-Kristu msallab, ostaklu għall-Lut u blu għall-Ġentili, mal dawk li msejħin kemm għall-Lut kif ukoll għall-Griegi, Kristu seta talla u l-erf talla. Dan il-mindset ta' gwerra spirituali għaw joħroġ. U f'postijiet oħra anke f'eżin sitta li nikkwotaw. Min jaf kemm il-darba fejn tissemma l-verità, l-ġustizzja, l-Evanġelu taslim, il-viġdi, is-salvazzjoni bħala l-armi, qed taraw x'inhuma daw kollha armi biex nwaqqgħu ndemolixxu dal-fortizzi u mhux biex nerbħu xi territorju u nieħduh lura mix-xitan u mill-ispirti tiegħu. Mela, di importanti l-aħwa li tifhmuha, il-gwerra spiritwali hija waħda l-verità u mhux għat-territorju. Però ħafna li jgħidulna le, il-gwerra hija territorju. U rridu nitqabdu direttament ma' dawk l-ispirti biex nerbħuhom, inkeċċuhom, inċanfruhom, ħa nerbħu lura dat-territorju. U fost dawn, fost l-istrateġiji li jtuna barra dawk li semmejna jtuna oħra importanti, ġdida u qawwija jgħidulna li hija spiritual mapping. L-immappjar spiritwali. Għajdu li biex inti ġej. Din hija strateġija skont Wagner, Heaven's Secret Strategy. Ġvidina, kif nabba isek skoprejt, vera s-sigrit, ma tgħidlek x'inhu s-sigrit ta' żwieġ, x'inhu s-sigrit din. Din hija l-istrateġija li biha nerbħu fit-taqbid spiritwali u allura rridu nużawha. X'inhija? Ħa nispjegalkom fuq x'inhi. Mela, l-ewwel nett. Dawn jgħalmuna illi hemm ġerarkija sħiħa demonika. Okay? Illi qed tikkontrolla d-dinja. Okay? Dinja kontrollata minn ġerarkija, okay? Ġifieri sħiħa demonika. Lil dawn id-demoni u spiriti msejħin spiriti territorjali, territorial spirits diġi li tismawa, lil daw assenjawlhom reġjuni, bliet, sansitra pajjiżi sħaħ. Okay? Għalhekk territorial spirits. Anzi, daw l-ispirti aktar milli assenjawlhom reġjun, tawhom aċċess bidnu bid li jsiru f'dik il-lokalità. Mela, xi ġifieri, jekk hemm triq, pereżempju, u f'dik triq hemm xeba ħwienet tal-pornografija, jbijaw l-affarijiet tal-pornografija. Mela dak id-dnub ta' aċċess għal dak l-ispirtu tal-pornografija li issa qiegħed jirrenja, tifhmu? Ġifieri daw l-ispirit territorjali għandhom dan il-kontroll li għandhom għaliex ġew mogħtija aċċess mid-dnubiet partikolari anke ta' pajjiż. Pajjiż ta' jkollu dnub partikolari u allura jagħti aċċess. Mela, qabel nagħmlu l-evanġeliżmu, qabel ma nitlu bl-evanġelu, jeħtieġ importanti din li l-ewwel nidentifikaw dawk l-ispirti. Naraw min huma. Naffaċċawhom, norbtuhom, inċanfruhom, nneħħuhom min-nofs. Mhux biss jgħidulna, għax inkella ma nistgħux nevanġelizzaw, imma l-biċċa tikkomplika ruħha għaliex. Għaliex skont dawn l-esperti biex jintrebħu lura kull territorju u tinħall il-ħowl tal-ispirtu, l-ewwel irridu nidentifikaw id-dnubiet ta' dik l-akwata u ngħidu isma' dan kien id-dnubiet. Kif nidentifikaw id-dnub ta' dik il-lokalità? X'irridu nagħmlu? Aħna rridu nindmu għal dik il-lokalità, din jgħidula identification and repentance, kieku għandna ċans nispjegaw wkoll, ma sempliċiment hekk. Tidentifika dnub u tindem inti. M'hemmx fejn ngħidilkom fejn fil-Bibja hemm li xi ħadd jista' jindem mid-dnubiet ta' lokalità jew ta' xi ħadd ieħor, però dina mija ppreżentat, nindmu minn dan id-dnubiet. Kif dan isir? Allura mbagħad x'ħanamlu? Għandna bżonn inġibu l-informazzjoni. Alright? Number one fuq id-dnubiet. U għandna bżonn inġibu l-informazzjoni fuq l-ispirti. Min huma daw?
Għax aħna ngħidu spiritu ta' hekk, spiritu ta' hekk, l-ispiriti għandhom l-ismijiet, semmejtilkom xi ħaġa il-ġimgħa l-oħra mhux ħanoqgħod nidħol fiha, kull spiritu għandu l-isem Apollun, Beelzebub. Kif ħankunu nafu? Mhux hekk ħan iġġieldu rridu nkunu nafu min hu l-għadu tagħna. Minn fejn jġibu l-informazzjoni, ismawha, minn fejn jġibu l-informazzjoni, żewġ postijiet. L-ewwel nett minn revelazzjonijiet personali. Itlob u mbagħad tingħata revelatory words of knowledge. U Alla jitik ir-rivelazzjoni, l-isem tal-Ispiritu, eċetera. Dawna mhux meta tkun id-dar, importanti wkoll. Irridu jsiru dawk li ngħidulhom prayer walks u dawk li saru lokalment għas tkunu jafu għalfejn, prayer journeys jew prayer expeditions fil-post, grupp jintaqa' ġifieri jmur jimxi u jitolbu bl-isna u dak il-ħin tħoss il-mulej jirrivelalek jew jitelgħu fuq forsi l-iktar postoli tal-belt jsir dat tip ta' talb biex Alla jirrivelanna id-nubiet jew ismijiet ta' dawn l-ispirti. Dik hija importanti. Mela jew minn hemm isemgħu jgħidun jew nkella iktar gravi l-informazzjoni dwar l-ispirti nġibuha mill-ispirti infushom meta nidħlu aħna f'interaction magħhom waqt xi deliverance jew eżorċiżmu. Qed nitolbu ma' xi ħadd tad-deliverance u dak il-ħin jien nitlob l-ispirtu jtini l-informazzjoni minnu x'ismu x'kontrollandu, eċċetera. Meta di jistaqsewhom, pereżempju, int ħataf da spirtu giddib, meta mhux hekk taħdajlu għajli x'jismek, da spirtu missieru x-xitan missier il-gideb ħajajdlek, laqbad jivvintalek, kif ħataf da? Le jgħidulna daw esperti Rebecca Brown u oħrajn jgħidulna le. Għax aħna fisem Ġesu nikmandaw biex jgħid il-verità kollha u x'jien li fil-verità. U allura Anġelu jgħid il-verità x'ismu. Sintendi ma jgħidulniex fejn fil-Bibja insibu li nintervistaw l-ispirti u nġibu l-informazzjoni. Wara jitlesta da xogħol, dan huwa l-spiritual mapping, u tinkiseb din l-informazzjoni, allura nistgħu nitlob l-Evanġelu għaliex aħna garantit li m'hemmx mhux ħajkun hemm reżistenza. U ħanaraw suċċess u ħanaraw stay in immedjat għaliex aħna ħadna ħsieb u klirjajna l-dewwa. Ftit problemi b'din l-immappjar spiritwali. Number 1, m'għandniex preċedenti għaw fl-Iskrittura. Jġibu eżempji ta' Jericho, iduru 7 darbiet, assolutament m'għandux jaqsam, la komplew il-lut nafu li dik kienet one-time event u b'bidjenza biex tidher l-qawwa talla, ma komplewx hekk biex rebħu ġifieri l-eżempji inutli nikkalkulaw. Number 1. Ma nsibu ebda eżempju. Imkien ma naraw li Ġesu, nerġa' ngħid, l-Apostli jew id-dixxipli kienu ngaġġati f'dan it-tip ta' spiritual mapping. U laqqas kellhom għalfejn jimmappjaw bliet, jiskopru dnubiet, jinmu minnhom, jidentifikaw id-demoni u l-ispirti jorbtuhom ikeċċuhom qabel ħadu l-Evanġelu. Naraw dan isir? Le, imkien jaħasra taf kieku kienu jafu b'dal metodu. Naħseb jiena kien ikollhom iktar suċċess milli kellhom mingħajru qalbu d-dinja tal-għat fuq. Aħseb wara x'kienu jagħmlu bih kieku skoprew dana, kieku talmu dan il-metodu. It-tieni problema. Jekk nadottaw dil-prattika, fit-taqbida spirituali, inkunu qegħdin nabbandunaw l-armi setana tagħna. Alla provdinna xabla b'żewġ tixfar u naqbdu f'idejna xabla tal-plastik. Żball kbir dik ix-xabla li tanalla biżejjed biex niġġieldu nwaqqgħu il-fortizzi. Setana biżejjed l-Evanġelu u jekk naqbdu ma' xi ħaġa oħra nkunu qegħdin nittraskuraw. Problema kbir oħra din. Għaliex semmejna l-mod li nġibu l-informazzjoni. Jekk qed ngħidu naqblu, għandna bżonn nġibu l-informazzjoni dwar l-ispirti, eċċetera. Billi l-Bibja sikta, mhux hekk għax il-Bibja ma tgħidilniex x'għandna nagħmlu dwar dan, l-informazzjoni qed ngħidu nġibuha minn x'imkien ieħor, barra mill-Bibja. Mela, jekk biex nigwerraw, ifhmuha tajjeb din, jekk biex nigwerraw spiritwalment, huwa essenzjali li nkunu nafu din l-informazzjoni kollha. U l-Iskrittura ma tgħidilna xejn dwar dan, mela l-Iskrittura biżejjed. Mela l-Iskrittura insuffiċjenti. Mela Alla ma tagħniex kull ma neħtieġu, hekk jew mhux hekk. U allura għandna bżonn rivelazzjonijiet oħra.
it-teoloġija kollha tal-karizmatiċi tal-word of faith, għandna bżonn affarijiet żejda. Għaliex Alla anke f'dal każ ma għallimniex. Ġifieri qegħdin tinnotaw l-implikazzjoni marbuta ma' din komuni u l-veduta kif ngħidu hekk il-valur baxx li għandhom dan nies tal-Iskrittura mhix biżżejjed. L-Iskrittura biżżejjed u qawwija biżżejjed. Problema oħra, nerġa' ngħidilkom, ir-redikolaġni ta' din il-prattika. Ħanġibilkom raġunament wieħed biss. Jekk da veru, alright, ngħidu kif għadna rridu mmorru nġibu l-informazzjoni, dwar l-ispirti, ma taħsbux li Satan għal-ġeneral, ta' ġurdin xieħ li hu, kif jarana t-niġbu l-informazzjoni dwar spiritu ta' lokalità jbidlu? Mhux hekk jibgħatu x'imkien ieħor, kun ġeneral tajjeb u jġib xi ħadd ieħor u mbagħad meta mmorru nsibu ieħor u jkollna bżonn nerġgħu nibdew il-proċess kollu mill-ġdid. Mhux hekk jew le. Taħsbu li kieku Satan ħallina kif jinduna u jgħidlu mela ħin timur l-Afrika u ġib tal-Afrika hawn. U ma nistgħux allura nċanfruh, ma nistgħux norbduh bismu għax mhux l-istess wieħed, mela nerġgħu nagħmlu mapping spiritwali. Literalment prattika la biblika laqqas tagħmel sens. Mela, fil-gwerra spiritwali żgur la hija waħda għall-verità u mhux għall-territorju. Nerġgħu ngħidu, il-predikazzjoni u x-xandir tal-Evanġelu hija l-arma maħtura minn Alla, il-kmandant tagħna u hija setana biżżejjed. U m'għandniex bżonn armi oħra, m'għandniex bżonn spiritual mapping, riċerka, eccetera. Din il-prattika mixejn li farma karnali, hija distrazzjoni mill-armi vera u Satana kuntent jara Kristjani jaħlu l-ħin f'dal ħmerijiet u mhux qed jinvolvu jingaġġaw ruhom fit-taqbid vera. Festa jagħmel, għax meta inti tagħmel dil ħaġa nerġa' ngħid m'intix qed tagħmel dak li suppost qiegħed tagħmel. Ftakru, li mingħajr prayer walks, mingħajr spiritual mapping, mingħajr identifikazzjoni ta' demoni u spiriti territorjali, mingħajr identification għal repentance u l-kumplament fi 30 sena l-Evanġelu xteret minn Ġerusalem sa truf tal-imperu. Mingħajr dal-affarijiet kollha l-apostli u d-dixxipli rnexxielhom jinfdu bl-Evanġelu u jistabbilixxu knejjes fi bliet moqżiża u mill-lar bħal Korintu u Ateni. Mingħajr da kollu. Alright, mela allura m'għandniex bżonnu. U dan irnexxielhom jagħmlu l-apostli għaliex kienu jagħmlu l-Evanġelu qawwi biżżejjed. Kienu jagħmlu l-Ispiritu Santu kapaċi jwelled in-nies mill-ġdid, kapaċi jeħles mill-ħakma ta' Satana bl-Evanġelu u jgħaddih għas-salt Natalla, kapaċi midlam għad-dawl mill-mewt għal-ħajja. Mingħajr daw l-affarijiet kollha. L-aħwa iddeskrivejna ftit 4 metodoloġiji tal-taqbid spiritwali. U dawn intaqgħu magħhom kif għattilkom f'movimenti karizmatiċi, eccetera, word of faith. Però mhux bil-fors, ħassibuhom fil-forma li spjegajtilkom jiena. Jistgħu jkunu f'varjazzjoni oħra. Ħanajt kelma dwar għax ġieli jkun hemm min meta tkellimna fuq il-hedges jgħidlek imma allura aħna ħażin nitolbu għal protezzjoni għax din ma semmejniex. Ma nistax jien nitlob allura talba ta' protezzjoni u żgur li tista'. L-salmi mimlijin, però ara ma taħsbux din l-istess ħaġa. Ara ma taħsbux għalhekk oqgħodu attenti, għalhekk id-discerniment, anke aħna fi prayer meeting nitolbu talb ta' protezzjoni, imma il-ġimgħa l-oħra tilkom l-użu tat-termini huwa l-istess, però ħsieb warajh huwa differenti. Biex ma titfixklux. Ma titlaqx minn hawn tajt mela ma nistax nitlob Alla jproteġi l-itfal, le mhux hekk qed ngħidu, dik li semmejn hija storja oħra biex inkunu għadna kollox. Mela, il-mistoqsija dejjem li rridu nistaqsu meta nkunu qegħdin niddixxernu. Number 1, mhux għandniex inkunu impenjati fit-taqbid spiritwali. Aħna l-Kristjani, il-kol kemm aħna jmissna nkunu impenjati, u nonqsu jekk maħniex impenjati f'taqbid spiritwali veru.
taqbis spiritwali bibliku. Number one, mhix dik il-mistoqsija. Il-mistoqsija rridu nistaqsu jiġbuha it-tip. It-tip ta' gwerrar, il-kif ħaniġġieled jiena hawnhekk. Alright, nittama li illum għalmenu ħanitilqu minn hawnhekk konxi. Number one, illi il-post fejn irridu niffokaw il-ħarsa tagħna, ċo l-gwerra, mhix waħda għat-territorju mal-verità hemm il-fok tagħna. M'aħniex imsejħa biex nissiltu kontra spiriti u demoni, imma aħna msejħa biex nirbħu l-imħuħ imdalma tan-nies u nerbħulhom u waqgħulhom l-iswar mentali bl-Evanġelu. It-tieni hemm żewġ modi, kif aħna nigwerraw, il-mod tal-Alla, nittama li dan huwa ċar issa l-mod ta' Alla, dak bibliku, dak effettiv, dak setan, u l-mod ivvintat mill-bniedem. Il-mod karnali, il-mod inutli, il-mod ineffettiv, jekk mhux ukoll perikolus f'ċertu aspetti. U t-tielet, il-Bibja waħedha trid tkun li tiddeterminanna mit-teoloġija u l-prattika kollha dwar it-taqbis spiritwali. U xejn aktar. L-esperjenza tiegħek, l-ħass, l-viżjonijiet, mhux minn hemm. Ma tistax tibni teoloġija u prattika ta' taqbis spiritwali minn x'imkien ieħor, imma mill-Iskrittura. Għaliex kull ħaġa oħra dak li semmejna huma armi ineffettivi. Għalhekk nistidinkom l-ewwel nett kunu dejjem konxi. Tinsewix din. Għax xi wħud tinsew għalli għaddejja gwerra spiritwali, mhux biss personali lejkom, imma b'mod speċjali fid-dinja u madwarkom. U l-koll kemm aħna involuti fiha, tgħixux kif ġieli smajna u jgħid Vance Havner, tgħixux in a playground, imma jgħixu in a battleground. Dak huwa l-Kristjan, mhux fi playground imma f'battleground. Ġo moħħu dejjem dik. It-tieni, kunu ċerti li l-istampa li għandkom tal-gwerra spiritwali hija dik biblika. Kunu fidili lejn il-kmandant suprem ta' ruħkom u rċievu wobdu l-ordnijiet tiegħu u ta' ħadd iktar. Direttivi għall-gwerra ġibuhom minn għandu. Ir-raba ssaraw it-taqbida, it-tajba. Issaraw irsistu, għamlu l-isforz. Tkunux bħal dawk li jmorru lura, jordu, jaħbew, kodardi fi gwerra, le, kunu soldati illi qegħdin impenjati u qed tiġġieldu. Ftakru dejjem li m'intkomx waħedkom u tiġġildux waħedkom, imma intom parti minn armata. Il-Knisja, il-ġema li inti tagħmel parti għal daqshekk iġġieldu spalla ma' spalla maħudkom, qatt kontra tagħhom. Warbu kull metodu, kull strateġija li mhix biblika, anke jekk drajtu tagħmluha. Anke jekk din issa drajt tagħmilha, jekk mhix biblika, jekk mhix provata fil-Bibja, warraba. Għax dik hija arma inutli, m'għandek bżonna. Li ma tmorrux issibu ruħkom tiġġieldu il-gwerra żbaljata bil-mod żbaljat bl-armi żbaljat. Ftakru li l-aqwa arma tagħna dik primarja hija l-verità. U x-xandir tal-Evanġelu tal-Grazzja, mhux il-ġiri wara l-ispirti biex norbtuhom, inkeċċuhom u nċanfruhom. Għalhekk l-aħwa jalla l-kol kemm aħna tilqu minn hawnhekk deċiżi li ħankunu involuti f'din il-gwerra, f'din il-battalja u jalla naraw ir-rebħa. U r-rebħa narawha nerġa' ngħid meta irġiel u nisa war naqsmu magħhom l-Evanġelu jaqgħulhom dawk il-fortizzi u jilqgħu l-verità li waħedha kapaċi ssalvu. Amen.